Matul din is-sena mal-Aġenzija Servizzi Ewropej Malta ġew sottomessi aktar minn 150 proġett b'dawn jammontaw għal total ta' aktar minn 80 miljun euro għal fondi Ewropej. Dan tħabbar mill-kap eżekuttiv tas-SEM Rodrik Zerafa f'intervista ma' One News. Zerafa spjega li dawn in-numri huma rekord għall-Aġenzija u fisser kif l-Aġenzija Governattiva qed jirnexxielha tasal għand aktar nies u bosta proġetti varji. Forse ħafna minn nies jaħsbu li l-proġetti ta' fondi Ewropej huma relatati ma' xi triq jew inkella proġetti infrastrutturali kbir. Dawk huma importanti għaliex ikomplu jagħtu sosten lill-gvern. Però l-proġetti huma diversi, għandek eżempju il-qalba diġitali fejn jidħlu n-negozji, l-għajnuna lin-negozji sabiex ikomplu ikabbru u jtejbu l-operat tagħhom. Però apparti minn hekk huma l-għajnuna importanti li nagħtu lill-NGOs u l-kunsilli lokali biex joħolqu bi proġetti importanti li kieku ma jkunux il-fondi Ewropej meta jitkellmu magħna jgħiduna dawn ma jistgħux isiru. Spjega li l-Aġenzija tgħin biex issir l-applikazzjoni għal dawn il-proġetti li se jsiru b'fondi Ewropej. Dawn il-proġetti mbagħad iridu jiġu aċċettati mill-awtorità għall-immaniġġar. Zerafa sostna li meta dak il-proġett ikun aċċettat, l-Aġenzija tal-Gvern tgħin fl-implementazzjoni tal-proġett li jkun qed isir minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Il-kap eżekuttiv tas-SEM ukoll qal li ħares il-quddiem għas-sena l-ġejja. Nħarsu l-qoddim biex dan il-numri anka matul is-sena li ġejja nkomplu nkabruhom għaliex l-għajnuna tagħna hija waħda b'xejn, hija waħda li l-gvern qed jgħin lin-nies, lin-negozji, lill-NGOs, lill-kunsilli lokali, lil kull min taħseb biex kemm jista' jkun huma wkoll jibbenefikaw mill-opportunitajiet illi l-Kummissjoni Ewropea fl-aħħar mill-aħħar qed tagħti l-pajjiżna. Hawnhekk hu fakkar kif pajjiżna bħalissa għandu l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej li qatt tingħata minn kemm ilna stat membru tal-Unjoni Ewropea.